Il-lejla tajba ħbib tiegħi, jekk tista' tissejħilha il-lejla tajba, ġo Stadio Mappej Sassuolo jelbu lil Juventus bl-iskor ta' wieħed b'xejn b'gowl ta' De Vrel li wasal l-ewwel gowl personali tiegħu wara 3 xhur. Waħda mill-agħar prestazzjonijiet tal-istaġun tara fejn tara fil-midja Taljana li f'kliem negattiv dwar il-prestazzjoni li kellhom iktar kmieni il-lejla Juventus ma tarax. U għaw ndur fuq Allegri, ftit insemmih lil coach, imma ma jistax ikun u totalment ma jistax ikun li fil-kummenti ta' wara l-logħba jiġi jgħid li għamilna fiha ħażina sa 60 minuta u mbagħad wara li qlajna l-gowl ġiet ir-reazzjoni. Mela skużani ta' mela l-logħba mhux 90 minuta, mhux mill-ewwel minuta sal-aħħar minuta l-Malti jgħid it-tiġrija sal-barkun mill-bidu sal-aħħar. Tistenna taqla l-gowl biex tagħmel ir-reazzjoni Allegri. Hemm minni logħba wara logħba. Dik kienet it-tieni telfa konsekuttiva fil-kampjonat, is-seba' waħda staġjonali, milħuqa fil-klassifika minn Bologna b'44 punt u għandu t-tieni mistoqsija sur Allegri. Jekk inti verament qed tittama fit-tieni post, kemm il-darba jagħtuna 15-il punt lura? Sorry ta' mingħajr il-15-il punt kellek ċans f'dal-aħħar ġiex weekend li kieku ma qatx tibża tilgħab. Li tersaq iktar lejn it-timijiet ta' fuqek fid-dawl li l-Milan u l-Inter qegħdin inaqsu l-pass tagħhom b'rebħiet u drojjiet konsekuttivi. Ma nafx. Hemm minni ma nistax nifhem din l-attitudni u nirringrazzjaw l-Alla li ma' Sporting Lisbon erbajna x'ma kienx ħaqna nirbħu. U issa mhux diki il-logħob li jmiss huma away ġo Lisbona mal-Porto li qed nistennew assedju ikbar milli kellha Malta fl-assedju l-kbir. U nittama prestazzjoni deċenti kontra daw li ħajsiru champions ftit tal-ġimgħat oħra. Daw kemm baqalhom 6-7 punti baqalhom għax fl-ewwel round lajna 5 ma bi prestazzjoni bħal tal-lejla tużżana u fuqhom nofs tużżana u fuqhom naqgħu għax il-ħas naqgħu tużżana. Ma tistax tħalli is-supporters hekk diżillużi għax imbagħad bir-raġun ikun hemm it-gergir. Diġà nafu minn xi għaddejjem il-Juventus barra l-ground. U mbagħad ninżlu għal ċertu logħbijiet li għandna nirbħu għall-inqas jien mhix nippretendi li tirbaħ kull logħba, ovvja li le. Imma l-logħob li għandek tirbħu mat-timijiet inqas kwotanti minnek irbħu għax il-kampjonat veru mhux ħanirbħuh, imma fuq hekk tista' tasal iktar il fuq. U niġi għall-gowl ta' De Vrel, il-gowl ta' De Vrel sar minn żball faħxi ta' Fagioli li fil-bażi tal-futbol jgħidulek meta tiklirjax fin-nofs u dak klirja fin-nofs flok fil-ġenb. Kien it-tieni żball tiegħu, l-ewwel żball kien mal-Lazio li seta' ġab id-draw ma ġabux. Ilu ċans waħed tifallija. Imma tal-lum kien ikbar. Issa tgħidu li għalfejn jiena m'iniex nappunta sabajja fuq Fagioli. Rajna l-aspett uman tiegħu forsi huwa supporter Juventin bħali, u dan mhux terġa' bħali dan huwa plejer professjonali. U jaf li il-gowl iddeċida l-logħba sar minn żball personali tiegħu. Biss jiena nemmen li t-tim kollu għandu jikbita l-lejla mhux Fagioli biss. Ġifieri ma nippuntaw subajna fuq ħadd u nagħmlu l-mejja kulpa ta' kif qal Allegri qal waħda tajba mbagħad qal il-mejja kulpa. Niġi ftit għal Pagelli. L-ewwel ħaġa li qabel il-gowl iqlajna San Perin, għax San Perin ħanibda ngħidlu da.
Salvana minn 3 goals, 4 goals ċerti. Apparti li jenitna l-las tal-UEFA. Id-difiża sax ngħid li lagħbet ħażina, għax bli seta tagħmel. Il-Gatt intieħ 6.5, personalità tikber minn logħba għal logħba, Bremer jekk bada mhux tort tiegħu, x'kien hemm f'nofs il-ground. Ħofra sa niġi għaliha. Danilo anke l-inqas ipprova jattakka, apparti li għamel il-mister tiegħu jiddefendi 6.5. Spunt pożittiv minn din logħba kien nista' nieħu spunt pożittiv huwa id-debut ta' Barbieri fil-Kampjonat Taljan. Barbieri li kien tiġalab ġiex minuti fiċ-Champions League kontra Paris Saint-Germain u kellu prestazzjoni tajba, ħaqqu 6, ġie mibdul minn Cuadrado li wkoll ħaqqu 6. Paredes. Saga infinita ta' dal-plejer, apparti id-delusjoni tiegħu fil-ground u kellu xi jgħid ma' Allegri għal darba darbtejn u samlu paċi kellu ċans ieħor. 5 inkun ħanin miegħek Paredes. Għax il-ħofra f'nofs il-ground, nofs kaġun huwa tiegħek. Sostituit minn Pogba u 6.5, Pogba li daħal 8 minuti hemm sinjali minimi ta' kuraġġ forsi xi darba titla' x-xemx għal dal-plejer. Fagioli kien intieħ 4.5 llum, ġie sostituit minn Miretti, illi nammetti Miretti ma tantx ikkonvinċini laqqas 5.5 u la nispiċċa l-Fagioli ħanitkellem xi ħaġa wkoll fuq din l-ixxu ta' Fagioli u Miretti. Rabiot 6, Rabiot illi kien biss goalkeeper konsilji li ma reġa' skur jaħdem il-gowl tal-istaġun u kien bi prestazzjoni brillanti jew waħda mill-aħjar players li kien hemm fil-ground bil-prestazzjoni tiegħu. Kostic 6 still ma rajtu xejn għamel ta' barra minn hawn illum. Chiesa 6.5, Chiesa du ġej minn ħafna injuries. Sax nipretendu diżem minuta fuq hekk nifhmu l-Allegri tibża li plejer, ċerment nafu xi tip ta' injury kellu. Milik jien ma nafx sar minnu. Milik li ħaqqu 5 ilu ma jiskurja minn Jannar. Jien naqbel li għandhom iġedduru l-kuntratt il-Juventus, imma nittama sa mhux qed jistrieħ għax waslu viċin li jġedduru l-kuntratt dal-plejer. Nistenna xi ħaġa aħjar. Di Marija milli sostitwixxa l-Milik ħaqqu 6.5 kien ispirazzjoni. Vlahovic veru s-sistema tal-Allegri ma tenx. Però ma nsibx li Allegri jgħidu falli ċ-ċansijiet tal-qaas. Sakemm mhux qed jitilfu rashom fid-dressing room. Inkredibbli dal-plejer sparixxa. 5. U Allegri ħaqqu 5.5. Il-lejla qed jikkalkula bit-tieni post. Tilfu wkoll. Għax il-Lazio issa din it-tieni jekk ħajimxi b'dil aritmetika jiena saret nistenna nhar l-erba'. Issa, ħanej naqra spunt żejr, għax naf li ħafna Juventini forsi l-lejla arrabjati għal Fagioli u Miretti. Ħaġa dal-plejer ta' għandhom 19 u 20 sena rispettivament. Fagioli nemmen li għandu futur kbir mal-Juventus. Miretti jien ma ngħidx li l-Juventus iżommu ħażmin twil. Dik hija l-opinjoni personali tiegħi. Imma hawnhekk mhux dawn il-ġiex players biss iddebuttaw mal-Juventus fl-aħħar staġun u nofs. Kien hemm Barbieri l-lum stess kif qed il-Ling Junior, Sawle u Baranċea. Baranċea l-inqas plejer li jolqot minnu. Dik hija xi ħaġa personali. Biss. Ma sux nistennew minn plejer ta' 18-19 sena li ħajjagħmel il-ġubijiet. Bħal Del Piero wieħed kien hawn. Jew jekk hawn twilet istax, da ma jtwilitx wieħed kuljum. Ħanagħmluha ċara. Jiġi se jew ħanisapportu li daw jikbru jimmaturaw għax daw ħadd istenna logħob bl-ups and downs. Il-kollhom plejers rinomati għantieħu minn dak il-mejjed ta' Paredes għasħaq dawk il-flus. U minn Pogba. Mod ieħor. Naħseb għal dal-plejers. Ġifieri issa jew ħanistapportu jew ħanoqogħdu ngegru. Inkella ħajġri kif jiġri fil-futbol Taljan. Li qatt ma jingħataw ċans plejers Taljani.
Jiena fuq il-logħba daqshekk li xi ngħid. Li ħanejt huwa ġiex affarijiet. Il-logħba li jmiss hija kif qed ġew Lisbona nhar ħamis ma' Sporting. Sa nhar il-ħamis hemm ġiex affarijiet kruċjali. Waħda għadha fuq Rajtre ħajoħroġ iktar dettalji fuq l-istorja tal-Calciopoli li ovvjament kienet impattat il-Juventus u min jafxaw tal-Juventin qed jistennew għada. U mbagħad hemm il-famuża sentenza ta' nhar l-erbgħa. Ħanaraw jekk hux ħajtuna l-15-il punt jew lura. Jiena wasal fi ftehim mal-editur illi iktar tard din il-ġimgħa issir deċiedi d-data huwa ħanitkellem ftit fuq dawn l-affarijiet li ħajġru għada u l-erbgħa li liem il-logħba tal-ħamis. Sa dan it-tant nagħtikom il-lejla tajba, forza Juve fino alla fine, nieqfu għal-waqfa pubbliċitarja u mbagħad żgur ħadd taraw wiċċ iktar ferħan minn tiegħi ta' Ġud Kawki. Saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, filwaqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija narawkom għall-pjazza. Nselmilkom ħbib tiegħi qiegħed hawnhekk biex nagħti reazzjoni tiegħi għall partita Nottingham Forest kontra Manchester United u din darba għandna riżultat ħafna iżjed sabiħ illi komparat mal dak li kellna kontra is-Sevilla meta spiċċajna bl-iskor ta' 2-2. U m'għandniex ir-riżultat biss li huwa favorevoli imma rajna prestazzjoni ħafna aħjar mill-Manchester United. Meta ħarġet il-line-up qabel l-logħba qed illum jaf imbagħtu mal-Nottingham Forest meta tqis li Nottingham Forest qegħdin tim li qed jiġġieled biex ma jaqax, jiġifieri allura għandhom ħafna ċar punti. Meta tqis li dis-sena diġà rebħu lil-Liverpool, kemm il-Liverpool rebħulhom ħafna timijiet, din is-sena però xorta waħda irnexxielhom jirbħu lil-Liverpool ġewwa darhom kif ukoll iżommu riċenti lill-Manchester City 1-1, allura tgħid li b'dik il-formation, jiġifieri fil-verità meta tħares lejn il-bankina u meta tqis ukoll li fil-warm-up Sabitzer weġġa' wkoll tista' tgħid li din tkun logħba perikoluża ħafna għal United. Jiġifieri dak il-ħin bdejt ngħid illum ma niskandax jien bħala partitarju illi narġgħu inwaqqgħu il-punti. Però tawni risposta il-tim fl-opinjoni tiegħi illum
taw fil-partita, ġifieri taw risposta qawwija ħafna u rnexxinna nerbħu l-partita bl-iskor ta' 2-0. U naħseb l-unika disapunt kien li ma rbaħniex biktar. Bħal madna ma' Sevilla fl-ewwel taqsima u fit-tieni taqsima stajna skurjajna ħafna iżjed goals, però dan ma seħħx. Għalfejn ma seħħx, ma naħsibx li għax konna wasteful iva kien hemm dawk it-taras ta' Martial u ta' Bruno Fernandes naħseb li hemmhekk stajna sfruttajnihom ħafna ħjar, però sibna wkoll goalkeeper forma enormi, Keylor Navas, kemm jogħġobni dan il-goalkeeper, kemm naħseb li fil-verità kien żventurat fil-karriera tiegħu li ma naħsibx irrispettawh klabs fosthom ir-Real Madrid illi dan kemm kellu prestazzjonijiet tajbin ma' klabs kbar, anke ma' PSG, u jisu qatt ma jingħata rispett illi jixraqlu. Jiena naħseb li huwa goalkeeper elit ħafna u llum kompla juri kemm hu goalkeeper li Nottingham Forest huma laki illi għandhom. U naħseb huwa goalkeeper ovvjament li għalkemm huwa tikber fleta wkoll, però ura kemm għadu tajjeb. Ġifieri l-unika disappunt kien illum li ma skurjajniex iżjed goals, però ejja ma nikkomplejnjawx, naħseb hija kien riżultat illi qed iqarribna jkompli jqarribna aktar lejn it-tragward finalment prinċipali tagħna illi nikkwalifikaw għaċ-Champions League. Dan ir-riżultat qegħdin komdi ħafna. Tlajna t-tielet post wara t-telfa li kellhom Newcastle mal Aston Villa u qegħdin ukoll saħansitra 6 punti fuq it-Tottenham b'logħba inqas il-United għandna logħba inqas. U tqis li fadlilna nilagħbu kontra t-Tottenham ukoll u kemm it-Tottenham u Newcastle ser jilagħbu kontra xulxin ukoll il-ġimgħa d-dieħla jekk m'iniex sejjer żbaljat. Ġifieri naħseb illi t-top 4 nbaqgħu nżommu saqajna mal-art, però ma narax il-Tottenham illi jistgħu jieħdulna dak ir-raba' post għaliex l-ewwel ħaġa ma narax it-Tottenham jerbħu l-partiti kollha li fadlilhom għax huwa tim inkonsistenti ħafna. Jiġifieri kuntent ħafna li għamilna pass ieħor il quddiem għal dan it-tragward. Però relevant mit-top 4 ġejjin logħbiet importanti ħafna u wara l-prestazzjoni rajt illum nammetti, ġifieri fejn qabel kont iktar forsi pessimist ħammorru kontra Sevilla, naħseb illi żdiedet li xi ftit il-fiduċja, ma xorta waħda irridu naqra għandi hemm naqra caution ġifieri fin-nofs, ġifieri għandi naqra speċi tamax għal-Jadon Eriksen illum rajnieh flimkien ma' Casemiro u anke ma' Bruno Fernandes kemm meta jilagħbu flimkien it-tim jisu jitrasforma ruħu f'dak il-midfield. Ġifieri llum il-partita ta' kontra Nottingham Forest ikkontrollajnija kemm bil-possess, kemm biċ-chances li krejna. Ġifieri naħseb iktar logħba l-rajt fil-Premier League is-sena fejn rajt it-tim tal-United dominanti barra minn darna. Ġifieri it's not to be underestimated, speċjalment meta tqis l-informazzjoni, ma naħsibx li bdejna nistennew hekk dik it-tip ta' reazzjoni. Rajna players naħseb kienu tajbin ħafna llum fosthom Anthony, kemm kellu logħba partita tajba Anthony, kif kellu wkoll anke ma' Sevilla u nittamaw li jkollu l-partita tajba wkoll il-ħamis li ġej kontra Sevilla. Martial kien tajjeb ukoll, kien effettiv għalkemm seta' skurja ukoll, però l-link-up play kien tajjeb u kemm kienu tajbin Eriksen, Casemiro, Bruno Fernandes, ma kellix għal Schingerger żgur minnhom. Ġifieri rridu nżommu saqajna mal-art, però napproċċjaw il-logħba ta' nhar il-ħamis b'ottimizmu wkoll. Issa ovvjament ser ikollna l-Bruno Fernandes nieqes, ġifieri u Sabitzer ma nafux ġifieri kemm serja jew le l-inġeri tiegħu wkoll. Però naraw ġifieri ovvjament Casemiro, Eriksen donna ċertezza li se jilagħbu, għandek il-Casemiro ċertezza wkoll li se jilgħab sakemm ma jiġri xejn, Martial ħajkun hemmhekk,
naħseb Maguire u Lindelof narawhom flimkien ukoll jiddependi Luke Shaw x'se jidħol issa jew le, naħseb Dalot ukoll wara il-gowl tal-lum. Naħseb kellu partita tajba flimkien ta' ma' Anthony, żewġ gowl wieħed ta' Anthony u wieħed ta' Dalot. U ħadna pjaċir naraw il-Dalot jiskurja l-ewwel gowl tiegħu fil-Premier League ukoll. Naħseb li naraw jibda wkoll, però din hija ovvjament irid ħajkun hemm training sessions u Erik ten Hag ovvjament irid jara wkoll issa kif l-aħjar formazzjoni li approachja in the absence of Bruno Fernandes. Il-man of the match tal-lum nagħtiha lil Bruno Fernandes, ġifieri l-ewwel gowl. Għalkemm kellu parti fiha Martial hemmhekk li rebaħ il-ballun mill-ewwel, però l-pass kif jippassja l-ballun Bruno Fernandes ma tantx għandna players daqshekk intelligenti bil-mod li qasmu l-ballun u l-accuracy li qasmuh. Ġifieri kellu kontribut enormi fl-ewwel gowl u ġenerali matul l-logħba kien player tajjeb ħafna u ftit għandna players bħalu ġifieri player li bħala intelligenza jasal ħafna qrib tiegħu. Jekk mhux aħjar huwa Christian Eriksen u wisnuħu pjaċir bħala partitarju meta nagħmlu jilagħbu flimkien. Ġifieri daw il-players Casemiro, Eriksen, Bruno Fernandes tassew ġifieri ma bidlux għax isna nerportazzi fil-verità ma kienu strumentali biex tibda tinbidel ftit id-direzzjoni u l-fortunes tal-klabb tal-United meta isna dal-aħħar konna qegħdin niddraw wisq bi players medjokri. Ġifieri il-man of the match għalija tal-lum joħodha Bruno Fernandes min-naħa ta' Nottingham Forest bla dubju li joħodha Keylor Navas. Kien hemm momenti wkoll biex ngħid kollox illi Nottingham Forest forsi se kellhom penalty wkoll, ġifieri dak il-handsball forsi ta' Maguire imma naħseb naqbel ma qal dak li qal Roy Keane fejn qal li naħseb dan il-plejer tant kemm irċieva kritika li jixraqlu illi tiffavorih xi ftit il-fortuna u llum iffavoritu. Meta speċjalment fil-bidu għala safra mill-ewwel li kienet safra ġusta għal bdejt ngħidlek il-ħin alla ma speċi ma jitkeċċix, però u dak il-penalty wkoll tajt meta tara lilu tajt żgur se tiġri xi ħaġa il-Harry Maguire, però dak li għalih u anke għalina dak il-ħin ma qlajniex ma netax il-penalty. Allum nixtieq nagħlaq hawnhekk għal dan il-video, ġifieri kifet, ġifieri in ġenerali prestazzjoni tajba ħafna titjib ħafna bħala tim, ġifieri taw ir-risposta għal dak wara r-riżultat disappuntanti tas Sevilla nittama li din it-tip ta' atteġġjament għax ħajkollna bżonna iżjed issa għaliex nemmen il-partita kontra s-Sevilla hija aktar diffiċli għal ma tistax tgħid fil-futbol, però ħatkun iktar jibsa mill-logħba kontra Nottingham Forest. Il-riżultat ta' Sevilla għadni ma nafux għaliex waqt li qed nagħmel dan il-video qegħdin jilagħbu fl Liga kontra l-Valencia. Jiġifieri r-riżultat tagħhom għadna ma narawx imma anke jaqalgħu 6 u jaqalgħu 7. Il-Sevilla huwa tip ta' tim li ma tistax tafdaw meta tiġi għall kompetizzjoni tal-Europa League. Jiġifieri jiġri jkun ir-riżultat irridu mmorru hemmhekk konfidenza, però saqajna mal-art, nafu limitazzjonijiet, nittamaw li jittlunna bħal Sabitzer ikunu parti minn hemmhekk mill-iskwadra kif ukoll bħal Luke Shaw. Nafu li diġà Martinez u Varane mhux se jkunu hemmhekk. Rashford naħseb probabbli ma jkunx hemmhekk ukoll, ġifieri ħajkollna bżonn il-players li jkollhom prestazzjoni tajba wkoll u nkunu clinical. Ma nistgħux infallu ċansis li fallejna nhar il-ħamis kontra l-istess Sevilla kif ukoll il-chances li fallejna llum fil-partita kontra Nottingham Forest. Nagħlaq dan il-video billi nirringrazzja għal darb'oħra bħal dejjem l-sponsors ta' dan il-programm, jiġifieri The Barber Room, għal Pjazza u Your Beauty Essence
u nfakkarkom ukoll illi l-programm li jmiss ser ikun għall-analiżi tal-partita Leeds United kontra Liverpool li se tkun għada jiġifieri t-tlieta. Nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-video u Glory Glory Manchester United.